Il-Kunsill Lokali ta' Ħażabbar flimkien mal-Fondazzjoni Inspire u d-Dipartiment tas-Saħħa se jorganizza 8-Week Loss Challenge għal residenti Żabbarin tal-fuq minn 16-il sena. F'dan il-programm il-parteċipanti se jkunu qed isegwu dieta bilanċjata provduta minn nutritionist professjonali u programm professjonali ta' eżerċizzju fl-Inspire Fitness Center. Fost oħrajn se jsiru klassijiet ta' aerobics kif ukoll walking club. Sejna ta' ukoll pariri ta' żbuħija minn persuni professjonisti. L-am mhuwiex biss biex jitwassal messaġġ dwar l-importanza li niġġieldu l-obeżità, iżda huwa wieħed nobbli wkoll hekk kif il-ħlas se jmur kollu b'risq l-Inspire. Il-parteċipanti se jieħdu sehem ukoll f'avvenimenti nazzjonali bħal mixja tal-President b'risq l-Istrina. Il-programm jingħata bidu fit-30 Ottubru u jintemm fit-30 ta' Diċembru permezz ta' serata fejn tkun premjata l-persuna li jirnexxielha titlef l-iktar peace.